ma tlekx l-ewwel li nixtieq illi t-tifla tiegħi tammirani. Tifla tiegħi ma kienx twildet meta jew kienet ta' twelid meta saret ir-riforma. Però hija waħda minn dawk l-affarijiet li ngħidilha jien kellix naqsam meta nbidlet dik il-ħaġa. U meta tara r-ritratti ta' x'kienu qabel, u fil-verità meta aħna niftakru x'kienu qabel, differenza that I'm proud of. All right? Għax kienet diffiċli immens biex inti tagħmel di tranzizzjoni, biex tipperswadi gvern li jagħmilha, biex tibdel l-infrastruttura tal-ownership li kienet l-ikbar ostaklu biex l-infrastruttura tibqa' tiġġedded, biex ikunu aċċessibbli, biex in-nies ikunu jistgħu jidħlu fihom u joħorġu minnhom mingħajr periklu. Fuq bażi personali. U inti kont li perswadejt il-gvern li fuq qed nieħu krettu. Li hemm bżonn li nimmodernizzaw. Kulħadd kien il-gvern kien jaqbel li hemm bżonn. Però hija waħda minn dawk l-affarijiet li kulħadd ikun jaf li hemm bżonn, però ħadd ma jaf kif għax l-attentati li kien hemm qabel spiċċaw f'kompromessi li ġabu li bħallew l-affarijiet kif kienu. Famużament min kien jgħidili, min kien jgħidli biex jikoraġġini, kien jgħidli għaz dommintof ma sattarfhom, il-problema l-kbira li kien hemm kienet li effettivament jew fil-prinċipju kull karozza kienet misjuqa minn sida. Immaġina l-Air Malta. Timpjega 20 pilota. Mela biex ikollok 20 pilota, jrid ikollok 20 ajruplan. Għax da meta l-pilota jkun bil-lif jew imur jorqod, jieħu l-ajruplan jew d-dar. Biex ikun jistgħmel l-Jesus loves me, veru gustuża u hekk u sabiħ, imma ma tistax int tiffinanzja u tissussidja sistema ta' trasport. Skont il-bażi ta' kemm timpjega drivers, id-drivers tħalleshom il-paga ta' drivers. Imma mhux tixtrilhom bass kull wieħed. U allura ħadd ma kien qed idaħħal idu fil-but biex jibdel il-flotta ta' trasport pubbliku. Biex iġeddida, biex jimmodernizza, biex idaħħal air conditioning, ma kienx air conditioning qabel biex idaħħal air conditioning, biex idaħħal ir-rotot, biex idaħħal il-fatt li tista' tagħmel teknoloġija biex tiċċekkja fuq l-app meta ġejja u dal-affarijiet kollha. Ma setax jagħmilha għax kien ikollu jrid jixtri karozza għal kull xufier. Kienet impossibbli. Impossibbli. Mhux vijabbli. Allura biex tagħmel hekk irrid toftom l-operazzjoni tas servizz pubbliku mis-sidin tagħha li kienu s-sidin tagħha u kien ilhom is-sidin tagħha 60-70 sena. Li naħseb għanlet ħafna rabja, le immaġna mas-sidin. Fihom żgur u għadhom s'issa jesħtuni u ġifieri. Għax daw qabli bidla kbira għamlu projezzjoni ta' ħajjithom li speċi ħajkollhom ċertu xorta ta' dħul. Bħal kull merċ ieħor, ġifieri naturalment kienu kompensati kif kien id-dritt tagħhom. Però ma kienux dak li rridu, ma kienx dik xridu huma. Li ma jinbidel xejn u li jibqgħu kif kienu. Daw kienu dejjem jirnexxielhom. Bħal ta' yes minister. Dawn kien jirnexxielhom b'xi mod jew ieħor. Jidħol ministru ġdid ta' trasport mimli entużjażmu li jixtieq jibda l-affarijiet. U jagħmlu sena jieħdu jiekol dal-affarijiet kollha. Sakemm isib saqajhu jifhem ir-regoli. Mbagħad jagħmel sena jiġġieled magħhom biex jipprova jirranġa l-affarijiet u jqogħdu jinnegozjaw u ftit jedduh u ftit eċetera eċetera. U mbagħad ikollu sena jew jibżam ir-reshuffle. Allura ma jridx jiġilet man nies għax il-Prim Ministru jkaċċih, jew ġej l-elezzjoni ma jridx jiġilet man nies għax jibża li jitleva. Fil-gvern ta' 2008 fejn il-Partit Nazzjonalista rebaħ b'xi 1500 vot. Probabbilment parti minna ma kienx biss il-kapaċità tiegħi li nipperswadi illi waslet għal dik ir-riforma li ma setax issir għal 50-60 sena qabel. Imma parti minna kienet ukoll il-fatt li il-Partit Nazzjonalista did not have high hopes li jerbaħ l-elezzjoni ta' wara. Wara isma' f'dawn il-5 snin jekk hemm xi ħaġa li tissir u li ħadd tkun fiha ħafna uġieħ. Now's the time. U nagħmlu legat. Legacy project kien speċna. It's life changing. Il-partit, il-problema. Ma hekk ġifieri interpretaħ il-Partit Nazzjonalista dan. Ma nafx li kien il-Gvern Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista. Ħanejlek ara. Ħansemmi eżempju ta' proġett ieħor li kont involut fih f'dak il-Gvern, ħafna intimament, u li nkburi bih u nurrid tifla meta ngħaddi bihdeh. U li kien dak iż-żmien kontroversjali ħafna kien ta' uġieħ. Il-Parlament il-ġdid. Malta kien ilha 90 sena demokrazija parlamentari
U l-Parlament kien homeless. Għal 9 sena sħaħ. Għax ħadd ma kien jgħid li kellu l-kuraġġ jgħid lin-nies għalkemm privatament nies bħal Edi Kadami u Alfred Sant m'għandix dubju li kellhom idea tal-istituzzjoni, tal-importanza tal-istituzzjoni. Kulħadd staħħa jgħid lin-nies isma' jħanhom fuq 50 miljun biex nibni parlament. Għax kulħadd kien jgħid il-Parlament ħad tibni biex għalik dak 50 miljun fuq fl-iskejjel. U jien naħseb li l-fatt li l-Partit Nazzjonalista ma kellu xi tama qawwija li erbaħ l-elezzjoni ta' wara. Dak ukoll biex jgħid isma' nagħmlu għad id-darba. Lawrence Gonzi d-deċida għall-Parlament ħanibnih. Għax jiena nitlifan l-elezzjoni imma nkun ħallejt xi ħaġa. Kien hemmhekk din l-atmosfera ta' fuck it? Fuq xi affarijiet iva. Let's do the right thing, eh? Eżatt. Fuck it, let's do the right thing. Eżatt. Ma nqogħdux issa ifhimni nismu di importanti li llum ħadd ma jgħid għajam waqqaw l-Parlament u nibnu bijaw il-ġebel. Ġviri, l-lum kullħat, jien naħseb li kullħat b'xi mod jew ieħor. Jew jaċċettaħ, jew jieħu pjaċir bih. U jgħid, jien niftakar kienet car park miżbla kif tidħol il-belt. Tiftakar car park. Karnival, emmek. Il-karnival kienet, that was the good day. Kien l-epitoma tal-eżistenza tiegħu. Fil-ġranet ferjali kien car park imġidma. Allura iwa, il-bini jien kont wieħed mill-iktar affarijiet li ħadd pjaċir nagħmel. Jien kont imur kważi kull xahar l-istudio ta' Renzo Piano, Pariġi, darba Ġenova wkoll, biex niddiskutu l-elementi ta' dizin għax id-dizin rid jirrispetta l-elementi istituzzjonali kif jaħdem il-Parlament ta' Malta, eċetera, eċetera. Waħda mill-iktar affarijiet li ħadd pjaċir nagħmel, però dak iż-żmien kien jgħajruna fuqha. ħatibnu cheese grater, capricci, l-affarijiet kollha, kien importanti li jsir. U seta' jsir għaliex jiena naħseb li kien hemm l-element ta' fuck it. L-użajta hekk, ma naħsibx li qatt smajt il-Lawrence Gonzi. Fuck it, naħseb inħallas għalija naħseb. L-atmosfera dik kien, speċi issa hemm bżonn jsir, all right, issa ifhimni, dan din l-opportunità. Ir-riforma tal-public transport dak kien l-element li perswadihom. Li kienu jafu li ħajwaġġaw in-nies. Kienu jafu u ta' tgħidli mhux kantiverja li xjentement tweġġa' lil xi ħadd, imma l-amministrazzjoni pubblika hija għażliet. Il-pajjiż għandu bżonn trasport pubbliku, hija element essenzjali tas-servizz pubbliku, tal-mod kif jaħdem il-pajjiż, ta' kif tiffunzjona l-ekonomija. Imma konna wasalna f'punt li trasport pubbliku jużaħ biss. U niftehmu maħniex ħafna l-bot minn dak il-punt, però dawn għadhom konsegwenzi ta' kemm kienet ittardjata dik ir-riforma. Konna wasalna f'punt. Li trasport pubbliku jużaħ biss min ma jistax jagħmel mod ieħor. Ġivint għandek li kebżaw. Dik parti mir-riforma ta' trasport pubbliku. F'Malta kien hawn 200 taxi. Ta' żek, numerus clausus. Issa tgħidli mill-perspettiva ta' taxi drivers ma batewx, għax is-suq ġie liberalizzat u għax ftaħna dak l-element ta' trasport pubbliku, żgur li batew daw biex jibjaw taxi minita l-oħra. Kienu jħallsu l-mijiet tal-eluf. Għax kien hawn 200 biss, demand and supply, sewwa jkollok 200 biss, ikollok numerus clausus biex tibdel l-idej, tħalli wirt. Ġifieri dak kienu jkun hemm taxi drivers illi għandu tifel u tifla. It-tifla jħallilha id-dar u t-tifel jħallilu l-liċenzja. Ma żgur li weġġaw. Però il-mobilità tal-pajjiż ma setax tibqa' b'200 taxi. Ma jistax ikun. U ma setax tibqa' ma nġeddux it-trasport. Biex imorru waħda lura. That's the bit I'm proud of. Yes, eżatt. Inti tkun taf il-mixed feelings fejn huma. Eżatt. Ara, saru diversi żbalji, l-żbalji huma amministrattivi. Jiġifieri jiena ma nistax nara. Mobile għaddej. Mhux tiegħek naħseb mitfi. Spera mhux tiegħi x'imkien. Le, mhux tiegħi. Okay. Ħanejlek ara, jiena niftakar il-mument fejn irrealizzajt li għamilna żball kbir. Qed niltaqgħu mal-sidin l-antiki. Qabel ma saret il-reforma. Ġejja, waslet biex tiġi. U daw għednilhom isma' għednilhom the rules of the game are open for everyone. Din tkun kompetittiva, aħna m'għandniex il-nażlu. Torganizzaw ruħkom, all right? Dawn huma t-termini tat-tender li ħajoħroġ, organizzaw ruħkom u bidjaw intom għalihom.
Sadattant tal-biznis li ħadd itilfu. Titħlu fil-ġdid jew le, ħan ikkumpensawkom. U negozjajna kemm għandu jkun fair, u kalkulajna, u qablu, firmajna, u għadna ħan ikkumpensawkom. Mbagħad hemmhekk tfajnilhom sweetener. Hemmhekk tfajnilhom sweetener. Aħna ħsibna li qed nitfawlhom sweetener, fil-verità ma kien sweetener xejn kun jiġi tnieku minnu. U għadnilhom ara. Jekk ma teħdux intom il-kuntratt, min sa jidħol sa norbtuh. Illi min mill-membri tagħkom jew intom irid impjieg, irid jimpjegakom. Ejja, ufferma ħajni. Trojan horse, bro. U hemmhekk għad żbaljajna. U meta diskutajt internament u għat dan xi żball, taf min serraħ li rasi il-kontrattur meta daħal. U għatlu sallabnikom bi għadi, għalli sallabtuna. Għallina, drivers għandi bżon, hija biex nsuq il-karozzi tal-linja, għalli musambur l-isptar naqbat it-tobba biex nsuq il-karozzi tal-linja. Għalli jindaw għandhom bżonna, għandhom l-esperienza, jafu x-xol. Għalli jindaw nistriħu noqgħod fuq. Għalli plas mux faċli suq. Ma kien jgħidu l-trak. Mustammurien nsuq karozzi tal-linja, ma ndaħħalix. Forse mux ġoħajt, ma kontoniera, nafasa ma xaħġa. Il-bomb iżgur ikun diffiċli. Għada, kullħat, il-problema ta' rizorsi umani kienet sottovalutata minn kullħat, specialment mill-operatur. Issa, ħanajlek xaħġa, f'Malta għamilna xaħġa, il-proċess ta' riforma għamilna xaħġa. Spiega l-fejn zbal. Għaxdaw ma tfaċċaw xaħġa. Daw marru training, baqgħu jipretendu li ġejjin, kienu mfteminu. Kemm kienu? Ma tfaċċawx, ma niftakarx il-numri sew, għax ilu, bara naħseb 300-400 ruħ ma ġewx għax-xogħol. L-ewwel ġurnata tax-xogħol. Allura għandek it-trakkijiet il-ġodda air conditions bih, bin-numru jidher elettriku, parkjati ma jsuqhom ħadtu. Għajdli kif se jaħdem is-servizzu. In-nies maħruqin fix-xemx u l-karozza mhux ġejja. Meta x'kien ix-xahar? Fit-Lulju. Sajf mimli. All right. X'tamlu Ottubru, meta jkun irid imorru tfal l-iskola? Għajdli meta l-aħjar. Jannar, ma importax Jannar? Naħseb Marzu jiena. Marzu, għax ħadd ma jrid imorru x-xogħol Marzu. Hija ma mhux ix-xogħol. Forsi għandek raġun. Taħt ix-xemx fucking jiddaj. Forsi għandek raġun. Biex timmultiplika l-frustrazzjoni biset ngħidlek. Qatt ma kien iddiżinjat li nħallu n-nies jinħarqu fix-xemx. Qatt ma kien iddiżinjat, però n-nies għamlu dak is-sajf. Issa, il-mirakli saru, biex dik il-problema tiġi interessata kemm jistgħu malajr, tant saru mirakli li daw qabdu u l-gvern ma ħareġ solt. Daħlu dejhom fil-but. U qabdu armata drivers jaqalawhom u allura teħallsu iktar għall-overtime għal min ħaj replacehom. Mill-flotot tagħhom mill-Ingilterra, minn Wales, eċetera, eċetera, ġibuhom biex suq il-karozza tal-linja temporanjament taw, jħallsuhom il-pagi temm, mhux taw ta' drivers, li sweet. Mux l-gvern, il-gvern ma swit l-solt. Swit enormement. Għax, they wanted to get on top of it. Ma kienx tor taħħom da li ġara, ġivini għan iftem. Il-min swit l-kontrattur swit? Mux ekku. Mux ekku. U l-obbligu kien fuqom. U l-gvern ma daħalx għal dak l-obbligu, ma kompensomx, ma xej. Ġiviri, il-gvern nifaċilitalhom, per eżempju, li jisselfu coaches Maltin, drivers taħħom, għalli n-nies ma jibqawx l-art. Umma ħalsuhom, mhux il-gvern, umma kellhom ħalsuhom. Fl-aħħar mill-aħħar kienet għal daw l-intraprenditori kien falliment il-proġett. Iva, però kienu impenjati illi jibqgħu u li they turn it around. Kien falliment finanzjari. Finanzjarjament, ngħid. Falliment finanzjari, però qatt ma abbandunaw. Il-gvern Labour Party keċċihom. U meta keċċihom kienu diżappuntati ħafna. Mhux kienu qed jagħmlu flus minnu, because it became a matter of pride, ifhimni dan hija kumpanija internazzjonali. Sida kien id-Deutsche Bahn. Aħna ma selnihomx Min kien sida? Id-Deutsche Bahn, l-ikbar kumpanija ta' trasport fid-dinja. Deutsche Bahn, il-railway company Ġermaniża. Arriva hija sussidjarja ta' Deutsche Bahn. So. Arriva stess kienet topera dak iż-żmien fi 20 pajjiż tal-Ewropa. U kienet sussidjarja tal-ikbar kumpanija ta' trasport fid-dinja. Niftakar kelli meetings ma' Deutsche Bahn stess, ma' l-proprjetarji, wattilhom isma' intom qed taħsbu li titilqu
U da għallu li nitilqu xiex, tħallna nija, ħanamluha. La tħallna nija, ħanamluha. Qed imbagħtu, qed noħorġu flus minn ġewwa, però u ifhimni, ġifieri Ma f'xi punt irpilja s-servizz nifhem li ovvjament fil-bidu kienet kważi impossibbli. Fir-reputazzjoni tiegħu ma rpiljax. Imma Kwalità? Fil-kwalità tas-servizz, fil-limitazzjoni, għax imbagħad l-iżball li ieħor. U issa l-iżball li nassumi r-responsabilità tiegħu jien mill-bidu sal-aħħar. Il-servizz mhux tal-li rpilja, tal-li kien bil-bosta ħjar minn dak li kien hemm qabel, u r-riżultat kien jidher immedjatament mit-traffiku li kienet jiġbor. Però kien ħafna inqas mill-aspettattiva ta' x'kellu jkun is-servizz. U ta' dak jien responsabbli. Għaliex jien tajt li l-pubbliku, jien kont il-wiċċ ta' dik ir-riforma, u għalhekk fimni, ġifieri kienet l-aħħar inizjattiva tiegħi fil-politika. Llum jekk noħroġ għal tlab tal-boċċi tal-RND, żgur ma nitlax. 10 snin wara. Il-Gallipoli tiegħi qatt mhux se tinħafil li. Affarijiet li jiġru. Gallipoli kienet il-missjoni ta' Churchill u. Insomma, nispjega l-analogija wara. Jien kont mhux biss determinat illi ssir din ir-riforma, jien kont entużjast ġenwinament tar-riforma. Frankament għadni. Ġina ġenwinament inkwetat kont dak iż-żmien u għadni sal-lum, illum dawn l-inkwiet jixxerjaw ħafna nies, però dak iż-żmien ma kienx moda fl-ambjent politiku fuq id-dipendenza ta' dal-pajjiż fuq il-karozzi privati. Ġenwinament. U allura jien kont entużjast. Ir-risposta meta kont tajt lin-nies isma' tmux bil-karozza għax-xogħol, jekk tmur il-belt kuljum madonna karozza inkollu twaslek. U kien jgħidlek ma ħaddini l-karozza tal-linja, jiena ġemmajt biex nixtri l-Audi. Anke xtrajt il-Ford Focus. U ħadd itfani f'dak trakk li kien tal-militar u għamlu l-erba' ħadd itfuqu fin-1945 u ħammur f'dak, ma tarax ma mmurx dak. U allura sinċerament tisma' jekk nibdlu għad il-ħaġa, jekk jirna xilna nkonvinċi l-gvern, jekk jirna xilna ninnegozjaw ma' da' sidin, jekk jirna xilna namlu dil-bidla li qasmintof marna xilu jagħmilha, il-ftit nies li llum imorru kuljum bil-karozza għal-belt, jirna xilna nċaqalqu fuq il-karozza tal-linja. L-entużjażmu tiegħi għal dik ir-riforma kien ġenwin u sinċir. U mort imbiħħal il-pajjiż. U l-pajjiż tra. Il-vim ma naf il-ħadd li kien jgħid ħalli fis-sidin tal-karozza tal-linja. Le, taħjar nżommu li għanna, speċi, ma rridux karozzi air condition, ma rridux rotot iktar frekwenti, ma rridux li s-servizz jibqa' mhux jibqa' fis-7 ta' wara nofsinhar, fis-sajf ukoll, imma jibqa' sa 11 ta' bil-lejl. Jien ħanejdlek Malta jgħajruni ħafna fuq trasport pubbliku. Għawdex, rridu jagħmlu li monument bit-trasport pubbliku għax il-karozza tal-linja kienet taħdem mill-imġar sar-Rabat u forsi kienet tmur tinżel darbtej mar sal-forn. Fl-4 ta' wara nofsinhar kien jaqaf kollox. Illum it-tfal, mhux illum, fl-aħħar xahar snin. It-tfal juża karozza tal-linja, joħorġu bil-karozza tal-linja għaliex twassalhom kollhom kien Malta wkoll ta' ġifieri. Is-servizz kien jieqaf ħafna rħula fis-7:30 fit-8 ta' nofsinhar. Ħadd ma qal hekk nixtiequ nkomplu, kulħadd ħafna nies kienu entużjasti għaliha, u allura bħali kulħadd kien diżappuntat. Why did it fall short? Kif għex ta' ma dak id-diżappunt kif għex tu? Ftit mistħija, diżappunt, frustrazzjoni. L-iktar diżappunt jew mistħija? Kombinazzjoni minn f'Możentom, xu ġifieri, kien hemm mistħija. Kien hemm mistħija li x'jiena wiċċi kien hemm u allura speċi betilna xi ħaġa xtrajniha u qajtanneku. Tifhem, ġifieri issa hemm element li kienu fil-kontroll tiegħi, l-aspettattiva jien tellajta. Jien misni kont politiku iktar bil-aqal, iktar milli promotur ta' riforma ta' trasport, u politiku bil-aqal l-aspettattivi tiegħek iżommokaw biex tajdlu grazzi għax ittieħek. Mhux tajdlu ħanamlu hekk u jgħidlek ma donna arġamilt. Il-disappunt imma però għaliex hemm żewġ elementi, hemm dal-element tax-xufiera li ma tfaċċawx u dak kien żball tattiku. U li kellu konsegwenzi wkoll. Jiġifieri aħna milna xi ħaġa li ma saret imkien. Il-privatizzazzjoni ta' trasport pubbliku saret f'ħafna pajjiżi.
ġifieri li jinbidlu s-sidien minn sit għall-ieħor. Però qatt ma ġara li jintbdilt l-infrastruttura kollha ta' trasport, għax aħna d-diżin ta' trasport tagħna kien magħmul fuq il-fatt li x-xufier jieħu l-karozza torqod miegħu d-dar. Kulħadd kien jipparkja fil-garaxx tiegħu joqgħod fiha fit-triq tiegħu tiftakar. All right, mela allura meta nbidel dak, aħna kellna nagħmlu xi ħaġa li qatt ma ssir. Niskrapjaw sistema sħiħa. U nibdew illum law jinnna fit-tieni ta' Lulju. U jisbaħ it-tielet ta' Lulju u jkun hemm sistema totalment differenti. Dik it-trasformazzjoni qatt ma ġrat. Mela allura mhux biss aħna u x-xufiera batew minna, imma l-operatur is-sottovaluta. X'kienet jiġri? L-operatur xtara ħafna operazzjonijiet oħra f'pajjiżi oħra, u mbagħad tibda tibdel, tiftakar meta l-HSBC xtara l-Midmed? Il-Midmed baqa' Midmed, mbagħad biżmien l-ewwel bidlu l-logos, mbagħad bidlu l-proċeduri ta' tranzizzjoni. Clean break. U allura x'jiġri mbagħad? L-iktar waħda li jsemmuli, pereżempju, il-famużi Mendi buses. Kien jisu għamilna ħaġa kienet deċiżjoni tal-operatur, mhux tagħna. L-operatur jara l-liġi xtajt x'tib ta' karozzi huma permessi f'Malta. Ma intom ma kellek l-ebdajiet fuq l-operatur biex jekk tara l-operatur jagħmel deċiżjoni ħażina. Naddilu l-kumment, ma sakemm qed joqgħod mal-kontrattu joqgħod mal-liġi. Ma tjagħmel xejn ħażin, ġifieri jekk il-kontrattur qam filgħodu qal ħanġib id-double deckers. Il-liġi f'Malta ma tħallikx isuq double deckers, għaliex m'għandniex regolamenti li jisom muttan il-żolin biżejjed, u allura xaħta ħajkolha. Right, jew xi cables, eċetera. Però ra liġi għaliva f'Malta dawn it-tip ta' vetturi, ġifieri mhux li jkunu biss ta' 16 metru, ma li jkollhom l-articulation fin-nofs. Dawn huma permessi. Fil-fatt f'Malta għandna skos minnhom, ġifieri kull darba li tara trailer tal-krejnijiet, eċetera, dawn kunu kbar, trainer tal-containers. Il-physical istess, biex. Mijiet minnhom, mijiet kbar. Daw ġabu 50 bendibus. U kien hawn massakru f'Malta, imma l-problema mhux il-bendibus. Il-problema li kienx hawn drivers jafu jsuquhom. U ħanejdlek, jien għatlek immu diffiċli tintafa' wara trakku tibda suqu. Meta dejjem saqilk. Immaġina tintafa' wara xi ħaġa 16 metru. Li meta tirriversja ċertikolata, jekk minna li ksejjer law dit mur lem. Però żball stramp minn xi ħadd li mexxi speċa minn kumpanija li żball stramp u żball stramp diżappuntanti għall-aħħar, però jiġi mill-fatt illi ma kien hemm l-ebda mudell u esperjenza fil-proċess ta' acquisitions ta' trasport. L-lezzjoni Malta kienet illi jent tidħol mill-qiegħ u tagħmel xi ħaġa.